Meta staqsejna lil Roberta Bela x'soluzzjoni għandu biex jikkonvinċi li żgħażagħ jibqgħu Malta sabiex pajjiżna ma jibqax isofri dan l-hekk imsejjaħ brain drain, il-Prim Ministru qalilna illi hu ma jemminx dak kollu li jgħidu s-surveys. Madankollu, l-unika soluzzjoni li wassal kienet biss il-biża' kif saħaq illi pajjiżi oħra jinsabu staġnati. U insista illi s-surveys juru mod meta fil-verità ir-realtà tkun mod ieħor. Jiena konvint li s-surveys jindikaw ħaġa. F'xiġri fil-prattika mhux neċessarjament jirrifletti dak li jkun ingħad fis-survey, imma ejja ma npinġux illi r-realtà barra minn xtutna hija xi ġenna għaliex ir-realtà turik li mhuwiex hekk. Meta insistejna dwar il-fatt li s-sentiment reali hemm barra huwa illi ċ-ċittadini speċjalment iż-żgħażagħ qed iħossu daqqa fil-kwalità tal-ħajja fost oħrajn bl-iżvilupp mhux sostenibbli bit-traffiku li kull ma jmur qiegħed jiżdied minflok jonqos kif ukoll bl-għoli tal-ħajja, qabel insista illi l-Gvern qed janalizza x'inhu jdejjaq lin-nies. Nanalizzaw x'inhu dak li qiegħed idejjaq lil kwalunkwe settur tal-poplu tagħna u proprju naħdmu biex intejbuh. Intant, l-aħħar sħariġ tal-EY wera li r-reputazzjoni tal-pajjiż hija ta' tħassib għal kumpaniji barranin b'36% jaħsbu li din taf timpatta l-perċezzjoni ta' kemm pajjiżna huwa attrajenti għall-investiment fit-3 snin li ġejjin, ta' filwaqt li 31% biss jaraw attrajenti l-istabbilità u trasparenza politika fil-pajjiż. Net News staqsa lill-Prim Ministru dwar dan il-fatt għalkemm minn kliemu der sodisfatt. Reputazzjoni ta' Malta ħares lejn ir-riżultat ta' dis-sena ikkumparah ma' ta' snin preċedenti u tara kemm kellna titjib. Filwaqt li huwa minnu li l-istabbilità u trasparenza żdiedet fajnejn l-investitur barrani b'14%, it-triq meta wieħed iqabbel ma' snin preċedenti jidher illi għadha twila ferm.